Illum kellna konferma oħra ta' l-impenn ta' din l-amministrazzjoni li tkompli timmodernizza lil dan il-pajjiż. Mhux lanqas fil-qasam tal-governanza tajba kif ukoll fil-ħidma tal-istituzzjonijiet. Konferma oħra ta' gvern riformista. Impenjat li jwettaq dak li jwiegħed. Kien b'dan il-messaġġ li l-Prim Ministru Robert Abela beda konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja ftit wara li l-Financial Action Task Force, l-FATF, ħabbret id-deċiżjoni tagħha li Malta għandha titneħħa minn fuq il-lista l-griża. Dr. Abela rimarka li d-deċiżjoni tal-FATF tajt li pajjiżna wettaq il-pjantazzjoni maqbul fi 12 xahar biss u fi kliemu din hija l-akbar xhieda ta' kif ir-riformi f'dan is-settur kienu ilhom li bdew għaliex il-Gvern tassew jemmen fihom. Il-proċess kien sfida li illum irnexxielna indawruha fi prova oħra ta' kemm pajjiżna huwa ġurisdizzjoni reputabbli u serja. Infurmat illi waqt il-proċess tal-plenarja li nżamm din il-ġimgħa il-każ ta' Malta kien deskritt bħala a success story. Is-sena li għaddiet l-FATF identifikat żewġ kwistjonijiet prinċipali għal pjantazzjoni, waħda marbuta mal-evażjoni tat-taxxa u l-oħra dwar il-ħtieġa ta' aktar trasparenza brabta ma' entitajiet legali. Dakinhar il-Prim Ministru kien tal-impenn tiegħu li dawn ir-riformi jitwettqu. Meta ingħatajt il-fiduċja bħala Prim Ministru ta' dan il-pajjiż f'Jannar tal-2020 u sibt mhux rapport imma rapporti sussegwenti tal-Manival li kienu negattivi u dak tal-2018 kien negattiv sew, hemmhekk tajt direzzjoni ċara li dawn ir-rapporti kellhom ikunu indirizzati. Il-Prim Ministru rikonoxxa li l-bidliet li saru fl-aħħar snin ma kinux ikunu possibbli mingħajr il-ħidma ta' ħafna istituzzjonijiet, fosthom l-FIAU, il-Korp tal-Pulizija, l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, il-Malta Business Registry u l-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Taxxi. Is-serħan il-moħħ tiegħi u l-fiduċja li għandi f'dawn l-awtoritajiet jiġu mill-mod kif narhom jaħdmu. Ħafna drabi fis-silenzju, fis-skiet. Iżda minn barra l-mod kif narhom jaħdmu, dan is-sens ta' fiduċja fihom jiġi wkoll minn dak li nisma' dwarhom anke f'laqgħat li jkolli ma' imsieħba internazzjonali li ma kinux f'okkażjoni waħda jew tnejn illi faħruhom pubblikament anke tal-mod preparat illi jindirizzaw is-suġġetti li jaqgħu taħt ir-responsabbiltà tagħhom. Fuq kollox il-Prim Ministru qal li d-deċiżjoni tal-FATF hija xhieda oħra ta' meta naħdmu flimkien bħala Tim Malta. Dil-ħidma kollha, jiġifieri dik li indirizzat ir-rakkomandazzjonijiet tal-rapport Manival tal-2018, kif ukoll il-ħidma biex indirizzajna l-action plan saru f'kuntest ta' pandemija. U meta l-pandemija bdiet il-gwerra bejn l-Ukranja u r-Russja, u ċertament allura li dan ma kienx sfond faċli illi wieħed jaħdem fih. Il-Prim Ministru tkellem dwar l-importanza li issa nibqgħu inħarsu il-qudiem. Il-mandat ġdid u b'saħħtu li ingħatajna mill-elettorat f'Marzu illi għadda imliena b'aktar ħeġġa u b'iktar determinazzjoni biex inkomplu immexxu l-qudiem lil dan il-pajjiż. Hemm fejn bdejna naslu. U allura irridu nsostnu dak illi ksibna. Iżda hemm oqsma fejn irridu naħdmu iżjed biex naslu u se nkunu qegħdin naħdmu iżjed biex naslu f'daw l-oqsma. Sabiex fl-aħħar mill-aħħar ikollna pajjiż aħjar dak il-pajjiż li verament jixraq lil uliedna u lilna.